ħalluna bl-ħtija tgħix il-ħajja li nsejna maż-żmien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nixtiequ l-erba' xemat ifisser li qegħdin fir-rabaħat tal-Avvent imqaddes, il-ħadd li laqqana mal-Verġini Marija illum fi żjara tagħha lil Santa Elisabetta. Ejjew nifirħu ma' dawn iż-żewġ ommijiet waqt li t-trabi tagħhom bil-qawwa tal-Ispirtu għanqlu l-ferħ fil-ħdan tal-ommijiet tagħhom u fiħdan il-Knisja kollha. Nitolbu maħfra minn nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti tama għal min imut fidejk Kristu ħniena. Intlena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-intenzjonijiet tagħkom, partikolarment intom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali, permezz ta' UTV, Radio Marija, ukoll nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin. U Alla intħaris lejn il-bniedem imwaqqaf fil-jasar tal-mewt, oġbok tifdih bil-miġja ta' ibnek il-waħdini. Għatina nitolbuk li kif bl-umiltà nistqarru li jusar bniedem bħalna, hekk nissieħbu miegħu il-feddej tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Mikeja. Dan jgħid il-mulej, int Betlem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġ li dak li kun prinċep f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li hi fl-uġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulied Iżrael. U joqgħod jira il-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun isliem, il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien, mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Iżrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi, qajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana ngħidu flimkien, mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema wara u żur il din id-dilja u ħsieb dak li ħawlet lemintek ir-rimja li inti kabbart għalik ngħidu flimkien, mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li int saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek ngħidu flimkien, mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. It-tien qari. Hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu meta daħal fid-dinja qal, sagrifiċċju u offerta inti ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet lilek ma oġbukx.
Jiena mbagħad qed hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek o Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sagrifiċċji u offerti vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet la ridthom u lanqas jogħġbuk, għalkemm dawn titlibhom il-liġi. Imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċju tal-ewwel biex iqiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqaddsin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Qumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet il-Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu, infexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi. Għaxara, malli smajt f'udnejja it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ma nafx ġiex li għaddejtu minn dik l-esperjenza. Meta tirċievi aħbar u dik l-aħbar ikollok 700 sena biex tmur u taqsama ma' ħaddieħor. U normalment tkun qed tfittex nies jew persuna illi l-iktar tkun tista' tafda, tifmek, tiftaħ qalbek. Il-Vanġelu marbut mar-raba' ħadd tal-Avvent huwa dejjem indirizzat lejn dik li għamlet l-ispazju, ħejjiet il-maxtura tal-qalb, ġarritu f'ġufa għal 9 xhur sħaħ, dik li qalet iva Marija li jemnet. Ħinja jint li jemmint kemm kbira. Iva ħinja dik li jemnet kull ma bat jgħidilha il-mulej. Ħammurru bil-mod il-mod. Vanġelu qasir imma żgur li jolqotna biex niftħu qalbna f'dawn l-aħħar sigħat qabel nidħlu għall-fġieli tas-solennità ta' twelid tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. F'dawk il-ġranet, liema ġranet. Il-Vanġelu kważi jrid jgħidilna l-2024 li ħadd tispiċċa. Dawk il-ġranet meta il-mulej ħabbat fuq il-qalb tiegħi u tiegħek u jkun jistenna li inti twieġeb, tiftaħlu qalbek. Għalhekk dawk il-ġranet sakemm iż-żmien jibqa' żmien, dak li hu etern u daħal fi żmien irid jidħol fil-ħajja tiegħek biex tinduna kemm iħobbok. U jkompli l-Vanġelu. Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet
u jgħid eżatt f'belt tal-Ludija. Men għandna l-persuna illi tqum u tħaffef, hemm żewġ verb importanti. Meta qed ngħidu l-isem Marija hija l-istess waħda li Gabriel għalli slim għalik. L-istess waħda li hija issa mimlija bil-grazzja, inti se tnissel u jkollok iben u semmih Ġesu, ħellies, redentur li jeħles lil bniedem mill-awġ kollu. U l-verb għamet mhux għajr il-verb tal-irxoxt, ta' min mhux mitluq, ta' min mhux taħt id-dufrejn tax-xitan, għamet il-verb tal-irxoxt għaliex id-dnub mhux l-aħħar kelma għal bniedem, id-dwejjaq mhix l-aħħar kelma, il-mewt mhix il-full stop tal-ħajja tal-bniedem. Marija ħaturina lil dak li qed iġġor. U mbagħad il-verb ieħor mhux biss qamet imma ħaffet. Bħalissa kemm aħna mħabbtin. U kif wasal il-miliet u kulħadd jiġri mhux dak il-mod. Le. Mhux bħalna li bla nifs niġru minn naħa l-oħra u xi kultant ma nkunux nafu x'qed nagħmlu. Marija meta l-Vanġelu ta' San Luqa qed jgħid tħaffef għalija ma kienx hemm telqa, ma kienx hemm bruda, ma kienitx għażżina quddiem Alla kif għażżin jien fil-ħwejjeġ t'Alla. Marija tħaffef biex dak li rċeviet toffrih, tgħaddih, twasslu l-oħrajn. Ara, qegħdin fuq vers wieħed s'issa, f'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Mela minn Nazaret fejn irċeviet l-aħbar, issa sejra Għajn Karim. Għajn Karim qiegħda 6 kilometri il-bot minn Ġerusalemm u din it-tfajla weħida tħaffef, tqum u tmur biex twassal l-aħbar. Want min tidħol. Daħlet għand Zakkarija, l-istess wieħed illi baqa' mutu quddiem it-tħabbira tal-anġlu. Li qallu martek Eliżabetta sterili fix-xuħita ser ikollha iben u malli Eliżabetta semet il-Marija s-selmila. Interessanti, il-protagonisti huma żewġ nisa. Immissa kważi kważi jagħmlu l-wisa biex il-protagonisti isilu trabi. It-tarbija tal-ġuf, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. Araw l-ewwel messaġġ. Tarbija ġuġuf qed wassal messaġġ lil tarbija oħra. Dawn kienu ż-żewġ protagonisti. Ġesu li se jitwieled minn Marija u Ġwann il-Battista li se jitwieled minn Eliżabetta b'mod mill-iktar mirakulus. U jiltaqa' l-Antik Testament mal-Ġdid Testament. Il-profeti kollha qegħdin fi Ġwann il-Battista. U Marija qed iġġor lil dak li hu is-Salvatur, ir-Redentur, il-ħellies tiegħi u tiegħek. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Il-beraka, il-barka. Imbirka inti fost in-nisa. U dik il-barka waqgħet fuqna kemm aħna xortina tajba. Dik il-barka u tafu x'inhi barka, il-kontrarju tas-saħta ta' dak li hu misħut. U hawnhekk Eliżabetta qed tgħidilha dik it-talba li aħna ngħiduha. Meta l-Madonna ta' Pino qalet tgħidu 3 Ave Marijiet, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, żiditha l-Knisja lil din il-mara. Ejdu r-Rużarju. U aħna nsellmula b'dal mod li Eliżabetta qed tgħidilha imbirk inti fost in-nisa. Dak li qed iġġor imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għax minn fejn ġini dan li jom sidi l-mulej, min qalilha l-Eliżabetta li di qed iġġor is-Salvatur. Min
tħares lem Marija ta' Nazaret u hawnhekk sallu jgħid l-Ispirtu Santu kien li ċaqlaq il dawk it-trabi, l-Ispirtu ta' Alla li jiġi fuq il-fom ta' dik il-mara biex tgħid imbirka, imbirek, u mberkin aħna f'din il-barka. Maħniex mitlufin, maħniex mitluqin. Ħbib tiegħi, ejjew inkomplu l-Ewkaristija. Hija riflessjoni importanti dwar il-ħajja fil-ġuf. Is-sit tal-ħajja, l-awtur tal-ħajja huwa Alla. Seta ma niżilx f'ġuf ta' mara u verġini. Seta għażel triq oħra, jiġi fuq xi cruise, jiġi fuq xi ajruplan, jiġi b'mod ieħor, għażel li jinżel u jagħmel l-esperjenza tagħna kollha kemm hi. U għalhekk il-ġuf huwa sagrosant u l-ħajja fil-ġuf hija sagrosanta għax Alla biss jagħtih dan ir-rigal. Imma mhux biss, jekk aħna ngħidu miliet u ngħidu tarbija, it-trabi, il-wild, il-ħajja huma prezzjużi. Il-pajjiż tagħna fl-Unjoni Ewropea kollha fin-natalità it-twelid tat-trabi kull sena dejjem nieżel taħt il-linja. Dejjem nieżel. U allura juri illi il-kunċett tal-istil tal-ħajja tagħna x'qed napprezza. Fejn il-għoża ta' qalbi, ta' ħajti? Hawnhekk ta' min jirrifletti kif tbattlu l-iskejjel tagħna. Dur l-irħula kollha tgħawdex. U wara kif nofs l-iskejjel li kien hawn ftit 10 ta' snin ilu qed jintużaw għal xi ħaġa oħra. Għaliex għandna djar li huma vojta mill-wild. Għandna ġenituri li jixtiequ wild. Imma għandna ġenituri li jista' jkollhom u qed joqogħdu lura milli joffru dan ir-rigal bħala koppja għal ħajjithom u kontribut kbir lis-soċjetà. Nista' nkompli ħafna iktar fuq dan, imma araw il-mentalità fejn marret għax dik li tinkwetana. Meta l-bniedem jixxiftja il-mod tal-istil, tal-valur u tal-ħajja. Kif jien inħares l-tarbija, kif tarbija tiġi milquha jew rifjutata, kif dak it-tifel jew dik it-tifla jisibu l-valur jew l-akkoljenza jew l-imħabba li għandhom bżonn. Hekk hawnhekk ta' min jirrifletti quddiem dawn iż-żewġ nisa li qed iġorru teżor, u l-Ispirtu ta' Alla li f'dik il-preżenza hija diġà jaħdem f'dik it-tarbija fil-ġuf, imbirka int u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Jiena nissuġġerilkom hekk li f'dawn is-sigħat li ġejjin tqumu min-nas tagħkom u tieqfu ftit u tħaffu dik il-ħeġġa biex f'dawn il-ġranet nirċievi qrara tajba. Jiġifieri jien ninduna kemm Ġesu iħobbni. M'hemmx jekk iħobbnix, m'hemmx jekk għadu x'iħobbni, m'hemmx għax forsi, m'hemmx għax jien x'qed iżommok il-bogħod milli dduq din l-imħabba das-santwarju għażiż fejn il-Madonna tiġbed tant qlub u l-ikbar miraklu li jsir d-darba mhux fil-laqgħa bejn Eliżabetta u Marija imma l-laqgħa tal-bniedem jew tal-midneb ma' Alla hemmhekk. Dik il-maxtura ma tibqax vojta għax qalbek tkun imtliet bil-ferħ, is-sliem u l-paċi. L-ikbar rigal li Alla irid jagħti lil tal-qrib u lil tal-bogħod. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier qaddis, irroddulek ħajr li bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek il-kelma tiegħek kelmitna, ħallina issa resqulek il-ħajja bil-ferħ u n-niket tagħha ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nitolbu għal Papa Franġisku li ftit jiem oħra se jiftaħ il-bieb ta' ġublew ta' tama għal min qata' qalbu minnu nnifsu, mill-oħrajn u minn Alla. Nitolbu ismana is-Sirja, l-istorja tas-Sirja, hekk biex f'dawn il-mumenti fejn jista' jidher xaq ta' tama dan il-miliet ikun għal popli tar-reliġjonijiet kollha, imma l-iktar għal komunità Kristjana, Kattolika u Nisranija li tgħix ġewwa s-Sirja biex tkun ta' kontribut ħalli dak il-pajjiż jara l-ftehim, ir-rispett u l-paċi. Nitolbu il-familji hekk biex iż-żgħażagħ tagħna jindunaw li m'hemmx miliet mingħajr il-ferħ ta' Kristu. Il-familji tagħna, aħna stess, hekk inkunu dixxipli apostli biex ħafna nies jersqu lejn il-Madonna, jersqu lejn Ġesu. Kienet il-Madonna li ħadet Ġesu għand Eliżabetta u hekk ħatkun il-Madonna li twassal lil Ġesu. Għal tal-qrib ħanitolbu u għal tal-bogħod nitolbu. Ismana l-eżistana mejtin, dawk li tilfu l-xi ħadd ta' għażiż, dawk li ġew hawnhekk u qed jitolbu xi grazzja, dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Qalbna qawwija fi tjubitek mulej,
nresqu l-offerti tagħna lill-artal, saffina bil-grazzja tiegħek biex nindafu bil-qawwa tal-istess misteri bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Issemgħu dan it-talb kemm hu sabiħ propju ngħiduh f'dawn il-ġranet sa lejliet il-miliet. Hekk sewwa u xieraq mulej Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni l-Battista ħabbru b'tifħir meta qorob u urieħ meta wasal u qiegħed jagħtina. Illi bil-ferħ nistennew u nitħejjew il-misteru għat-twelid tiegħu. Ħalli lilna isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis ismewitu l-art. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Nistennewk għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslim waqda li trid fint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxejn. Flimkien, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejt kelma waħda. Jitroni tas-sema ħalli u ejja għammar fina biex Tqarbina ta' xewqa, Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek laqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalli qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-għaddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ejja jidilek u sħana tali meħabba flok ħriqi l-estejnilek. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-għaddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. U jistennewk hawn magħna Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek mill-ġdid l-għaljas mewwija. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-għaddumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx.
Ir-ringrazzjament tagħna ħajkun bil-kelmiet li għamlet il-Madonna fid-dar ta' Elisabetta. Jixraq illum ngħidu grazzi għal din il-mixja tal-Avvent imqaddes bil-wifqa. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Iva min issa l-qudiem. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xeret il-dawk imkabbra f'qalbhom niżżel. Mela b'kull ġejt il-minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Bħalma wiet il-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għamel mulej li niksbu l-qawwa tas-sagrament li bih tqarbinna. Meta jasal is-Salvatur tagħna jisħoq inna immorru nilqgħuh b'emil xieraq u naqilgħu ilena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna għal min jixtieq minnkom fl-aħħar tal-Qudiesa nitfgħu ħarsitna fuq il-post, il-kwadru mnejn wasal il-leħen tal-Madonna. U talbitna biex ngħidu dawk it-tlet Ave Marijiet. Lilek li qed issegwina mid-dar u forsi għalik mhux ġej miliet taqtax qalbek. Lilek illi tinsab f'mument diffiċli. Minn dan il-post qed insostnuk spiritwalment taqtax qalbek. Lilek li fil-ħajja tiegħek u partikolarment f'dan il-miliet għaddejja jew għaddej minn ċertu sfidi. Ħanitolbu għalik biex il-mulej jaqawwik bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Inħeġġiġkom biex nixtru xi ħaġa u nġibuha lill-foqra u npoġġuha taħt is-siġra tal-karità f'dawn il-ġranet tal-miliet. U dawk li jixtiequ jgħinu, is-santwarju qed jipprepara 100 platt għal familja li fil-miliet insostnuhom hekk b'dan il-ġest. Dawk li jixtiequ kull donazzjoni jew kull ikla hija 25 euro tistgħu tagħtuha lir-rettur tas-santwarju. Imbagħad ngħidilkom il-programm nhar it-tlieta il-qudies ikun fis-7:30 ta' filgħodu 8:30 u fis-6:30 qudiesa tal-Fġieli. Imbagħad min se jiġi fl-għaxija fil-11:30 ta' bil-lejl. L-erba' il-miliet imqaddes il-qudies ikun fis-7, l-ewwel waħda mhux fis-6:15, fis-7 ta' filgħodu, 8:30, 10, 11:15. Is-santwarju jagħlaq bejn il-kwarta u l-erba' ta' wara nofsinhar, imbagħad ikun hawn fil-5 l-aħħar qudiesa fis-santwarju u mbagħad il-lezzjoni divina li tibda fis-6:30. Is-Sibt għal Maltin jew dawk li tkunu hawnhekk hawn kunċert sabiħ ħafna mill-kor rinomat il-kor Skola Cantorum Jubilate. Għalhekk il-qudiesa li kuljum toħroġ fis-6:30 dakinhar toħroġ fis-6 ta' filgħaxija. Min qalbi nawgurawlkom hekk dawn il-ftit mumenti eżiż biex ikun mument prezzjuż ħalli għalina li nemmnu ikun miliet b'differenza. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Ommanna, Klopalina Midimbin. Flimkien, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja ħarstek fuqna, morru bil-paċi ta' Kristu.